Dan huwa skandlu, wieħed minn ħafna illi qed jimmina id-demokrazija f'pajjiżna. Din mhux Malta u għawdex illi jixraqilna. Sostni dan il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola meta fil-jiem li għaddew kienet intervistata minn Net News fejn ġiet mistoqsija fost oħrajn dwar l-aħħar skandlu li fih hemm involuti l-Partit Laburista u Kastilja b'mod dirett. Roberta Metsola sostniet illi f'dan il-każ hemm involuti persuni illi minn għalihom li huma l fuq mill-liġi, nies li abbużaw minn oħrajn sabiex jippruvaw jilħqu għan politiku. Jansistiet illi l-poplu Malti Wawċi jixraqlu li kollu fiduċja fil-politiċi tiegħu u ma jistax ikun illi wara skandlu bħal dan qisu xejn mhu xejn. Meta nħarsu lejn is-sitwazzjoni f'Malta demokratika, politika, irridu nistaqsu lilna nfusna u l-poplu Malti Wawċi irrid jistaqsi jiena mill-politiċi tiegħi m'għandix għall-inqas ikolli ftit ta' fiduċja. Min ser jieħu r-responsabilità u min ser jgħid mea kulpa għamil żball. Mea kulpa jien ksirt il-liġi. S'issa ma rajna xejn minn da u qisu xejn mhu xejn. Aħna mhux ħanieqfu, ser nibqgħu nitkellmu, il-mistoqsijiet se nkomplu nagħmluhom u r-risposti jixirqilna li ma nkunux imġaħdin minnhom. Il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew, David Casa, min-naħa tiegħu insista li l-Gvern qiegħed jitfa' għajnejn l-Unjoni Ewropea fuq pajjiżna għal xejn. Wasosna illi l-Gvern Laburista mmexxi minn Joseph Muscat u Robert Tabela baqa' jisraq mill-bwiet tan nies vulnerabbli u jieħu l-flus illi suppost imorru għal nies li huma l-aktar fil-bżonn biex jisraq il-voti. Il-Partit Laburista u b'responsabilità ngħidha illum sar organizzazzjoni kriminali, jiġifieri qed isiru skemi apposta biex jinsterqu l-voti fi ħdan partit u li qisu xejn mhu xejn. In-nies kultant jgħidulna ma x'ha tagħmel l-Ewropa. L-Ewropa tista' tagħmel ħafna u hemm bżonn li tagħmel iktar, però naturalment il-bidla vera li għandna bżonn tal-Gvern ma tistax tagħmlu l-Unjoni Ewropea. Il-bidla min imexxi l-istituzzjonijiet ma tistax tagħmlu l-Unjoni Ewropea. Tajjeb illi aħna nitkellmu u nwasslu l-vuċi tagħna permezz ta' Facebook, però bżonn nista' nibdew inwasslu l-vuċi tagħna permezz tal-attivitajiet li jsiru biex twassal leħnek, imma l-aktar darba li tista' tagħmel bidla, jekk inti trid bidla, jekk trid li dawn l-affarijiet jifqu, jekk trid li pajjiżna ma jibqax f'dan il-livell baxx, naħseb huwa li tmur tivvota u tivvota għall-bidla. Fl-aħħar jiem, David Casa avża lill-uffiċjali għolja ta' istituzzjonijiet Ewropej b'dan l-aħħar skandlu ta' frodi floti ta' benefiċċji soċjali b'dawk li ġew notifikati inkludu il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u l-Viċi President Vera Jourova.